Ir-reġjun tal-Mediterran għandu jkun fuq nett tal-aġenda tal-Unjoni Ewropea. Deċiżjonijiet strateġiċi f'dan ir-reġjun huma meħtieġa biex l-Unjoni Ewropea tħares lejn il-pajjiżi ġirien fin-nofsinhar bħala msieħba strateġiċi. Dan kien il-messaġġ li għadda l-Prim Ministru Roberta Bela f'artiklu li kiteb u li ġie ppubblikat fil-ħarġa tal-lum tas-Sunday Times. Dan jiem il-bogħod minn meta Malta se tilqa' disa' mexxejja tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea li jinsabu fir-reġjun tal-Mediterran, flimkien mal-President tal-Kummissjoni Ewropea u l-President tal-Kunsill Ewropew għas-Summit tal-Mednajn. Il-Prim Ministru Roberta Bela żied jgħid li l-pajjiżi tal-Mednajn għandhom ikunu impenjati li jwasslu messaġġ importanti biex l-Unjoni Ewropea tiddirezzjona l-politika tagħha għall-Mediterran. Dr. Bela nnota l-aħħar żviluppi f'dan ir-reġjun fosthom id-diżastri naturali li laqtu lil Marokku u l-Libja imnebħa wkoll minn bidliet klimatiċi. Iridu nużaw is-Summit tal-Mednajn biex inwasslu politika favur il-ġid reċiproku għall-Unjoni Ewropea u l-pajjiżi ġirien fin-nofsinhar tar-reġjun, kiteb il-Prim Ministru fis-Sunday Times. Qal li s-sħubija strateġika li Malta ilha timbotta anke permezz ta' impenji importanti li kellu fl-aħħar xhur il-Prim Ministru fl-Italja, fil-Libja u Tunezija twassal għal ġid ekonomiku fosthom f'setturi emerġenti bħall-enerġija nadifa u l-qasam diġitali. Qal li l-ġirien tagħna fil-Mediterran jeħtieġu l-għajnuna ta' riżorsi biex jindirizzaw sfidi li qed jolqtu il-Mediterran. Hawn semma l-għajnuna li pajjiżi bħal Libja u Tunezija jridu u qed jingħataw biex jiġġieldu traffikar uman li huwa marbut mal-immigrazzjoni, kwistjoni li tolqot lill-Ewropa partikolarment pajjiżi mal-fruntiera. Il-Prim Ministru tenna kif dak li ilha tisħaq Malta favur sħubija strateġika mal-Afrika ġie rifless fid-diskors tal-Istat tal-Unjoni li għamlet riċentament il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen. Qal li kien importanti li twassal dan il-messaġġ. Saħaq li l-laqat fuq livell ministerjali tal-Mednajn qabel dak ta' nhar il-ġimgħa kienu notevoli fosthom dikjarazzjonijiet importanti fuq l-enerġija biex il-Mediterran isir ċentru ta' enerġija nadifa. Intant anke l-Gazzetta Torċa rimarkat fuq is-Summit importanti tal-Mednajn li fih se jara mexxejja ta' statura jintlaqgħu f'Malta. Ġie nnutat kif Malta għandha messaġġ qawwi u kredibbli anke fl-isfond tal-indirizz b'saħħtu li jagħmel il-Prim Ministru fi New York waqt li kien qed jindirizza l-plenarja tal-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda. Dan l-avveniment u xhieda oħra tal-kredibilità ta' pajjiżna fix-xena internazzjonali u l-ħila ta' Malta li timbotta l-aġenda Mediterranja li tant hi kruċjali għal pajjiżna. Irrimarkat it-Torċa u tinnota kif nhar il-ġimgħa f'Malta se jkun hawn bosta mexxejja fosthom il-President Franċiż Emmanuel Macron u l-Prim Ministru tal-Italja Giorgia Meloni. Fl-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda l-Prim Ministru Roberta Bela wassal messaġġ b'saħħtu f'isem pajjiżna kif il-mexxejja ma jistgħux jaqtaw qalbhom quddiem l-insigurtà li qed taffaċċja d-dinja u minflok trid tinħoloq era ġdida ta' sigurtà. Dan il-messaġġ mistenni jkompli jagħti iktar dawl fl-ewwel summit ta' profil għoli li se jilqa' Roberta Bela f'pajjiżna.